Għall-esperjenza diġitali aħjar u aktar sigurtà għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin, tnediet Green Paper għal konsultazzjoni pubblika. Dokument li kif spjega ċ-Chairman tal-Aġenzija Maltija għall-Informazzjoni Teknoloġika Tony Sultana u għal-bidu tax-xogħol li tinvolvi l-Istrateġija Nazzjonali Diġitali li kienet imnedija s-sena li għaddiet mill-Prim Ministru. Din l-istrateġija hija mfassa fuq 5 prinċipji ewlenin li huma l-governanza neċessarja li maniġġjar ta' riski involuti, l-edukazzjoni u l-arfin nazzjonali dwar bżonn ta' sigurtà diġitali kif ukoll leġiżlazzjoni. Strateġija li se tkun qed ikkonċerna lis-settur privat, pubbliku u dak ċivili. Mark Bartolo kelli mal-Mita spjega li mill-ġimgħa stess il-pubbliku għandu l-aċċess li jidħol fuq is-sit tal-Mita u hemmhekk jagħti l-femiet tiegħu fuq din l-istrateġija. Dan il-proċess għandu jibqa' dej sal-bidu ta' Jannar biex imbagħad wara tibda konsultazzjoni ma' diversi setturi fosthom dawk tas-saħħa, finanzjarja, tal-protezzjoni tad-data, tal-gaming fost l-oħrajn. Dan iwassal imbagħad biex f'nofs is-sena d-dieħla tkun ippreżentata din l-istrateġija fil-Parlament. Biex fasslet din l-istrateġija saret ukoll riċerka fuq strateġiji simili li jeżistu fl-Ewropa bħall-Olanda u l-Awstrija. Wieħed mill-għanijiet ta' din l-istrateġija huwa li jitkisser iċ-ċirku vizzjuż tal-hackers. Hackers l-intenzjoni tagħhom tkun li jisirqu informazzjoni mingħand il-gvern u individwi li jistgħu jużawha pereżempju biex jirrikattaw lil persuni. Iċ-Chairman qal li din l-istrateġija hija riżultat ta' ħidma bejn bosta nies fosthom il-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona li kien preżenti għat-tnedija fisser ħtieġa li l-Gvern iħadem strateġija komprensiva imħadma mill-loqsma kollha tas-soċjetà Maltija li tassigura sigurtà diġitali. Żied li bekk għandha titkattar il-fiduċja fl-użu tas-servizzi diġitali dan fid-dawl li aktar nies qed jużaw l-informatika, inkluż fosma relattivament ġodda bħal cloud computing, big data u Internet of Things. Fuq kollox il-Ministru Cardona fisser kif dan l-istrateġija se tkun qed tattira aktar investiment lejn pajjiżna. Fid-dawl li 97% tal-kumpaniji f'Malta huma SMEs ifisser li hemm bżonn li dawn ikunu mħarsa minn kull forma ta' attakk online.